L-2013 kienet sena mimlija daqs bajda fejn jitlu avvenimenti artistiċi fil-Gżejjer Maltin u l-previżjonijiet tas-sena d-dieħla jidhru pożittivi immens. Għall-ewwel darba fl-istorja tal-Eurovision Song Contest, Malta rebħet il-Junior Eurovision bil-kanzunetta The Start kantata miċkejkna Gaja Kawki. Għalkemm ma tgħandha biss 9 snin b'vuċi b'saħħitha u b'interpretazzjoni impeccabli, Gaja saħret mhux biss lill-poplu Malti imma lill-Ewropa kollha. Wara din ir-rebħa Malta kkonfermat li l-edizzjoni tal-Junior Eurovision Song Contest tal-2014 se ssir f'pajjiżna. Aktar kmieni f'Mejju ta' din is-sena Malta kisbet it-tmien post fil-Eurovision Song Contest b'Gianluca Bezzina u l-kanzunetta Tomorrow. Gianluca ġie magħżul mill-poplu Malti biex jirrappreżenta l-pajjiżna wara li rebaħ il-Malta Eurovision Song Contest fi frar. Fil-Eurovision Song Contest tal-2013 li sar f'Malmö fl-Iżvezja, Gianluca kiseb l-aħjar riżultat miksub minn pajjiżna sa mill-2005. Dan il-festival intrebaħ minn Emily De Forest bil-kanzunetta Only Teardrops u minħabba fek l-edizzjoni li jmiss tal-Eurovision Song Contest se ssir fid-Danimarka. Avveniment kbir f'pajjiżna li bla dubju ta' xejn jiġbed eluf ta' turisti lejn Malta huwa l-Isle of MTV. Fl-2013 rajna l-kunċert tal-Isle of MTV jiġi organizzat f'pajjiżna għas-7 sena konsekuttiva u nkluda lil Afrojack, Jessie J, Rudimental u Rita Ora. Fl-2014 l-Isle of MTV se jerġa' jirritorna lejn pajjiżna propju nhar l-erba' 25 ta' Ġunju. Kunċert ieħor li sappostu fil-kalendarju tal-avvenimenti sajfin f'Malta huwa propju l-kunċert tat-tenur Malti Joseph Calleja li għall-ewwel darba grazzi għall-inizjattiva tal-Gvern kien miftuħ għal kulħadd. Dan il-kunċert offra divertiment u spettaklu tal-ogħla livell u għaqqat il-mużika klassika ma' ħafna elementi tal-mużika pop. Il-Fosos tal-Furjana laqgħu lill-kantant Taljan Zucchero u l-kantanta Ingliża Rebecca Ferguson li akkumpanjaw lil Calleja f'dan il-kunċert. Mostra tutti il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Dan minn barra kor ta' 200 tifel u tifla li bil-vuċijiet tagħhom ta' kull sena jaffaxxinaw lil dawk kollha preżenti u l-artisti lokali Gianluca Bezzina u d-duo Tenisha. Dawn tal-aħħar iktar tard fl-istess sena ġew ikklassifikati għat-tielet sena konsekuttiva mal-aqwa 100 fost 35,000 DJ fid-dinja. Kunċert ieħor ta' suċċess fl-2013 kien dak tal-artista fama internazzjonali Mark Knopfler. Knopfler li huwa l-aktar magħruf għas-suċċessi li kiseb mal-grupp tiegħu Dire Straits ta' kunċert live fuq il-Fosos tal-Furjana bħala parti minn 72 kunċert waqt tur Ewropew. Artisti internazzjonali rinomati oħra taw kunċerti f'pajjiżna waqt music festivals organizzati f'lokalitajiet varji madwar Malta. Xalata oħra ta' mużika minn mużiċisti lokali u li tattira udjenzi kbar huwa l-Festival tal-Birra li jsir fuq medda ta' 10 tiem fil-Park Nazzjonali f'Taqali. U bħalma sar f'dawn l-aħħar snin il-Belt Valletta nbidlet ċelebrazzjoni ta' kultura u arti matul il-lejl waqt Notte Bjanka. Minn barra kunċerti fit-toroq u l-pjezzett tal-Belt kapitali ta' pajjiżna u wirjiet ta' arti viżwali, sfin u prestazzjonijiet teatrali għal darb'oħra l-pubbliku seta' jżur palazzi statali, mużewijiet u postijiet kulturali oħra. Drabi oħra fejn il-pubbliku jkun jista' jammira l-istorja u l-kultura ta' pajjiżna huma waqt attivitajiet bħal Birgu Fest u lejlet labsi fil-Gżira Awċija fost oħrajn. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire.
Żewġ artisti ċkejknin li għamlu unur lil Malta matul l-2013 huma Veronika Rotin u Xoana Vassallo. Dawn iż-żewġ kantanti ġew magħżula għal programm Io Canto ta' Gerry Scotti fuq Kanale 5. Veronika anke waslet sal-fażi finali ta' dan il-programm popolari Taljan. Is-sena 2013 rat ukoll ir-ritorn tal-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija wara nuqqas ta' 11-il sena. Dan wara l-inizjattiva tal-Gvern li jerġa' jagħti l-ħajja lil dan il-festival tant prestiġjuż. L-edizzjoni tal-2013 intreppet mill-kantanta Olivia Lewis bil-kanzunetta Hawn mill-ġdid. Wara s-suċċess miksub f'dan il-festival tħabbar li fl-2014 il-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija se jkompli. Bla kelma dawn xuftejja xeqani Hawn mill-ġdid ta' qalbi rġajt issir. Avvenimenti ieħor lokali li sar popolari immens mal-udjenza Maltija huwa orkestra. Fl-2013 kienet l-aħħar sena li l-kunċert mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta bis-sem ta' kantanti popolari Maltin ittella taħt il-patroċinju tal-President George Abela. Dan il-kunċert huwa organizzat mill-Malta Community Chest Fund bil-ħsieb li jinġabru fondi u fl-2013 attendew għalih 13,000 persuna. Min barra l-orkestra, l-Orkestra Filarmonika ta' Malta taw bosta kunċerti oħra matul l-2013, fosthom Movie Spectacular u Classics Under the Stars. Dan tal-aħħar sar taħt il-patroċinju tal-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat u l-mara tiegħu Michelle. Għat-tielet sena konsekuttiva One Production stella lejla bl-isem ta' One Tribute. Fis-serata li saret f'dar il-Mediterran għal konferenzi l-Belt Valletta ingħataw rikonoxximent personaġġi lokali mid-dinja tal-ispettaklu, kultura u negozju fost oħrajn. Il-Malta Music Awards u l-Bay Music Awards ukoll żammew l-appuntament annwali tagħhom. Fiż-żewġ serati jingħataw numru ta' premijiet lill-artisti Maltin u tellaw spettakli bl-aqwa talent lokali u s-sem ta' artisti internazzjonali. Is-sena 2013 ospitata l-ewwel darba f'pajjiżna l-Orkestra taż-Żgħażagħ tal-Unjoni Ewropea. Mal-125 żagħżugħ mit-28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea fosthom 3 żgħażagħ Maltin daqqew flimkien fl-okkażjoni tal-inawgurazzjoni ta' Pjazza Teatru Rjal fil-Belt Valletta. Dan il-kunċert kien parti mill-Malta Arts Festival, avveniment annwali fejn tiġi ċelebrata varjetà kbira ta' forum differenti ta' arti bħat teatru, sfin, mużika u l-arti. F'dan il-festival il-pubbliku jkun jista' jgawdi minn prestazzjonijiet mill-aqwa talent Malti u minn artisti internazzjonali ta' stoffa. Waqt il-Malta Arts Festival isiru wkoll il-Malta Jazz Festival, xalata ta' mużika jazz tal-ogħla kalibru. Għall-ewwel darba fl-2013 ġew organizzati wkoll il-Malta Jazz Contest u The Malta Summer Jazz Camp fejn il-pubbliku seta' jattendi għal master classes mingħajr ħlas. Kittiba u mużiċisti Maltin flimkien ma' oħrajn mill-Marokk, il-Greċja u Spanja inaqdu festa ta' għana u mużika folkloristika mediterranja waqt Għana Fest. Hawnhekk ukoll ġew organizzati numru ta' workshops dwar strumenti tradizzjonali. U opportunità oħra minn għandu għal-qalbu l-għana tradizzjonali kienet waqt il-festi tal-Imnarja. Marufa b'tal-Latini bil-winek kollox mil il-Malta għawda xtaqqat qalb waħda tnejn flimkien. U ġejja u sejra tferra il-mewġ bajdan il-gbir. Bla dubju ta' xejn avveniment ieħor li jagħti prominenza lil mużika Maltija huwa l-Festival tal-Anja tal-Poplu.
Matul l-2013 dan il-festival li sara 37 darba żied 20 kanzunetta oriġinali bil-lingwa Maltija ma' repertorju ta' kanzunetti bil-lingwa tagħna. Il-poplu Malti fl-2013 tilef 3 personaġġi mill-aqwa. Sherin Sapienza, direttriċi artistika u produttriċi ta' spettakli ta' flamenco, ħallitna fi frar meta kellha biss 38 sena. It-telfa ta' Nirvana kienet ukoll waħda kifra u taswit il-qalb hekk kif din ħallitna f'Ottubru tal-2013 fl-età ta' 40 sena wara sentejn tiġġieled mal-kanċer tas-sider. F'Diċembru l-poplu Malti tilef wieħed mill-pilari lokali tat-teatru u produzzjonijiet televiżivi meta l-attur, direttur u kittieb Lino Grek ħallina fl-età ta' 83 sena. Int kollox sew. Kif? Iva, sa. It's all right. Silhouette u Ador Midera huma żewġ films Maltin li ħarġu fiċ-ċinema lokali lejn l-aħħar tal-2013. Silhouette huwa prodott ta' Med Movies Productions ta' Mark Doneo b'kollaborazzjoni ma' One. Il-film li huwa bil-lingwa Maltija huwa mimli azzjoni u jispikkaw fih il-karozzi u l-adrenalina. They say history repeats itself. Do you believe that? I've lived long enough to believe it can be true, my son. If I wanted to avenge my father. Ador Midera huwa l-ewwel film tal-epika Malti li ġie ffilmjat kollu f'pajjiżna u fih taw semhom xejn anqas minn 150 persuna Maltija. I've learned to live with the resentment. This is Mask, Alabama. We are an unarmed freighter. We have 2 skiffs approaching with armed intruders. Potential Film soħra li ġew iffilmjati f'Malta u ħarġu fl-2013 imma li mhumiex produzzjonijiet Maltin huma World War Z, Captain Phillips u Pirate Pete. World War Z u Captain Phillips kisbu l-11 u 28 post rispettivament fil-lista tal-aktar films li daħlu flus fl-2013. We're getting out of here. Xalata ta' kuluri u kostumi tkun bla dubju ta' xejn fi żmien il-Karnival fejn din is-sena ċċelebrajnieh bħas-soltu fil-jiem ta' qabel ir-Randan kif ukoll fis-sajf. Madankollu fix-xahar ta' Diċembru l-pubbliku Malti jkun jista' għal darb'oħra jgawdi xeni spettakolari u kuluriti waqt il-pantomimi li jiġu organizzati fi żmien il-miliet. U biex nagħlqu s-sena 2013 bil-kbir, fil-Belt Valletta ġie organizzat spettaklu mill-isbaħ li jilħaq il-qofol tiegħu mat-tokki ta' nofs il-lejl biex nilqgħu fostna is-sena l-ġdida.